Kienet ġurnata li bdiet fuq il-bahar iżda nbidlet fi traġedja għal raġel ta' 72 sena resident il-Melliħa, illi sfortunatament tilef ħajtu fil-bajja tal-Adira. Kien l-ħabta ta' 9 ta' filgħodu x'in l-anzjan ħareġ bid-dingi tiegħu biex jitla fuq dajsa li għandu l-barra f'nofs il-bajja, fiż-żona ta' għajn żejtuna li tinsab taħt l-akwati ta' Santa Maria Estate. Meta l-ħabta ta' nofsinhar l-anzjan baqa' ma rritornax, kienu qraba tiegħu stess li rrappurtaw ħnieqes. Minnu fih ġew informati il-membri tar Red Cross li ħarġu jfittxu lill-anzjan. Imbagħad mal-pulizija flimkien mal-forzi armati bdew tfittxija tagħhom fl-Adira nistabet id-dajsa tar-raġel li kienet għada marbuta. Id-dingi instab ukoll. Iżda kien vojt mitlu għal ruħu jitkaxkar mill-mewġ. Sfortunatament ftit wara, l-anzjan intlemaħ fil-bahar u ittieħed fuq l-art. Madankollu minkejja l-għajnuna medika u l-proċeduri tas CPR huwa ġie ċertifikat mejjed fil-post. Raba tal-vittma li tkellmu ma' Net News għalulna li r-raġel propjament huwa minn San Ġwan imma kienet joqgħod il-Melliħa. Dwar il-każ infeħtet inkjesta, l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.